Is-sitwazzjoni ta' temperaturi għoljin madwar l-Ewropa u n-nixfa f'pajjiżi bħal Malta u l-Italja mistennija tinbidel fi 3 ijiem li ġejjin. Dan skont Charles Galdis, Senior Lecturer tal-Istitut tal-Istudji Ambjentali fih dan l-Università ta' Malta. Naraw illi din il-pressjoni għolja fuq l-Ewropa għandha timxi lej il-vant u iċ-ċans ta' xita kemm fuq Franza u l-Ġermanja u l-anka fuq l-Italja fejn hemm ukoll nixfa sostanzjali mhux ħażin għandha tittaffa wkoll. Kif ħafna nnotaw, it-temp li għamel dan ix-xahar ma kienx bħal snin ta' qabel, fost oħrajn minħabba in-nuqqas ta' xita. Mill-ewwel ta' Settembru sal-aħħar ta' Diċembru suppost għamlet skont il-klima tagħna għamlet madwar 322. Kull ma għamlet huwa 187 biss issa. U dina nistgħu nestrapolawha wkoll għal parti ta' tramuntana tal-Ewropa kif ukoll għal parti t'isfel. It-temperatura kienet ukoll sħuna iktar mis-soltu kif setgħu jinnotaw dawk li fl-aħħar jiem ħadu sehem f'xi attività annwali li saħansitra kienet tinvolvi xi qabża l-baħar. Fid-9 ta' dax-xahar it-temperatura kważi telat 20, xi 19.5. Meta nqabblu l-ogħla temperatura tas-sena l-oħra, ġifier ta' Diċembru tas-sena l-oħra, tela 17.5 li kien diġà aktar kważi grad aktar minn normal is-sena l-oħra, aħseb wara x-xahar ta' Diċembru ta' dis-sena. Għalkemm ħafna ħadu pjaċir b'dan u wħud tefgħu anke xi ritratt fuq Facebook, din mhux se tibqa' xi ħaġa rari. Dina li qed naraw hija waħda mill-estremitajiet li jista' jkollna. Skont it-tibdil fil-klima, dawn l-avvenimenti għandhom jiżdiedu, jiġifieri jekk għal tul da 3 xhur li għaddew minn Settembru l hawn, rajna esperjenzajna naqra nixfa aktar mis-soltu, din hija prevista li għandha tiżdied. Iżda mill-ħadd 3 ta' Jannar ir-riħ mistenni jiżdied u jitla sa forza 6. Il-possibilità tax-xita se tiżdied ukoll filwaqt li mistennija livelli għolja tumdita. Però min għamel xi pjanijiet tal-lejliet l-ewwel tas-sena jidher li m'għandux inkwiet. L-Uffiċċju Meteoroloġiku kif ukoll Galdis iserħulna moħħna li t-temp se jkun wieħed pjaċevoli. It-temp għal New Year's Eve għandu jkun tajjeb. Hemm chances vera probabilità żgħira ta' xita u r-riħ ikun għadu ma' pikja xanqas.